Diversi jaqdiet ilhom ix-xhur jappellaw lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa sabiex jirreżenja mill-pożizzjoni tiegħu la darba mhux se jibda jinvestiga u jressa l-qorti persuni b'allegazzjonijiet serji. Għaddew ix-xhur u Gaffa baqa' jonqos milli jagħmel dmirietu. U issa mhux talli mhux se jkun qed iwarrab biex iħalli l-ħadd ieħor iġib il-ġustizzja tant meħtieġa f'pajjiżna talli f'intervista li jagħmel mal-Lavin Malta ikkonferma li se jkun qed iżomm postu saħansitra qed jimmira t-tieni terminu bħala Kummissarju tal-Pulizija. Jien naħseb tiegħi huwa li wara Ġunju li ġej inkompli fit-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija. Aktar minn 3 snin ilu propju f'Ġunju tal-2020 Angelo Gaffa kien inħatar Kummissarju tal-Pulizija u fl-ewwel konferenza tal-aħbarijiet li kien indirizza kien qal preċiżament dawn il-kelmiet. Il-Korp tal-Pulizija mmexxi minni mhux ħajkun influwenzat minn ebda isem. Laqat m'għamiltu fil-passat da jiena u żgur mhux se nħalli l-ħadd jagħmlu taħt it-tmexxija tiegħi. Issa ddew kważi 3 snin u nofs u pajjiżna għandu Kummissarju tal-Pulizija li jagħmel u għadu qed jagħmel propju l-oppost ta' dak li kien wieħed li se jagħmel meta laħaq f'din il-kariga. Għandna Kummissarju tal-Pulizija li qed jiġi akkużat li spiċċa idejh marbutin, Kummissarju li spiċċa kellu jalaq ħalqu, Kummissarju assenti quddiem każ wara ieħor ta' korruzzjoni. Każijiet ta' korruzzjoni li fihom hemm involuti esponenti tal-Gvern Laburista. Fost l-aħħar minn sensiela ta' każijiet ta' korruzzjoni li għandu f'ħoġru Angelo Gaffa hemm l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali, l-iskandlu tal-liċenzji tas-sewqan u l-iskandlu tad-deal li sar ma' Vital Stewart. Kollha każijiet li minnhom insteraq il-poplu Malti wawxi. Affaċċjat f'dawn l-iskandli kollha, pajjiżna għandu kummissarju li mhu qed jieħu ebda azzjoni. Kummissarju li fil-każ tad-deal tal-isptarijiet qed jibqa' jinħebba wara l-inkjesta maġisterjali u jibqa' jkaxkar saqajh. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista ppreżenta protest ġudizzjarju fejn qed jinsisti li kull min kien involut fid-deal ta' Vital Stewart se jinżamm personalment responsabbli. Il-protest ġudizzjarju jżomm responsabbli ta' emilhom li Kummissarju tal-Pulizija, lill-Avukat tal-Istat u lill-Avukat Ġenerali u jimbuttom jagħmlu xogħolhom. Dan wara li ngħatat twissija verbali lil Angelo Gaffa iżda dan baqa' ma ħax azzjoni ċara.